94 il-MEPA ħabbret skema biex żviluppaturi li għandhom proġetti fi 11 il-lokalità l-aktar milquta minn nuqqas ta' parkeġġ iħallsu somma flus lill-awtorità biex tiżviluppa car parks. Sal-2009 bil-Commuted Parking Scheme inġabru mal 10 miljuni u nofs, iżda l-MEPA nefqet biss ma' 2 miljuni u nofs fuq proġetti li ftit li xejn għenu biex tittaffa l-problema ta' nuqqas ta' parkeġġ. Aktar ma jgħaddi żmien, aktar qed tkompli tigrava l-problema ta' nuqqas ta' parkeġġ, partikolarment f'żoni turistiċi. Din is-sitwazzjoni mhux biss qed toħloq inkonvenjent lir residenti imma wkoll qed toħnoq in-negozju għall-operaturi turistiċi u għas-sidin tar-restoranti. Hija problema kbira. Konna ħafna elementi minn membri tagħna li il-business tagħhom ma jistax jimxi l qoddim minħabba nuqqas ta' klijentela. Il-problema ta' nuqqas ta' parkeġġ hija mifruxa ma' diversi lokalitajiet fosthom f'Taslima, il-Mellieħa, San Ġiljano u l-Ħamrun. San Pawl il-Baħar, Buġibba u l-Qawra saħansitra qed ikunu deskritta bħala a walk-through resort. Illum saret a walk-through resort għax nies jidħlu ma jsibux jippakjaw bqgħu sejrin. U dan qed itelef ħafna mill-kummerċ. Il-MEPA issa qed tipproponi li l-flus miġbura mill-kuntratturi jintużaw għal skopijiet oħra għaliex qalet li sabet diffikultà biex tidentifika żoni pubbliċi fejn jistgħu jsiru proġetti ta' parkeġġ. Imma l-MHRA tgħid li l-snin tiddiskuti mal-Gvern dwar skemi ta' park and ride u parkeġġi taħt l-art, inkluż f'Buġibba. Ta' ngħidlek li n-snin tiddiskutu u llum ma tgħadda il-problema, naħseb ma kienx hemm impenn qawwi biżżejjed biex wieħed jindirizza. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Michael Falzon qal jekk dawn il-fondi ma jintużawx għall-iskop li għalih kienu miġbura, il-MEPA tkun ġabret flus taħt pretenzjonijiet folot.